L-assistent parlamentari fil-Ministeru ta' Carmes Sudbonnici Beppe Fenekadame qal li d-deċiżjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi li qed iżieda lil membri tal-Kabinett kienet waħda tajba u għal dan meta kienet jieħu sehem fil-programm Reporter. Jiena naqbel illi hemm prinċipju fondamentali x'inhi r-raġuni għalfejn Ministru m'għandix jieħu il-paga ta' membru parlamentari. Jien naħseb il-prinċipju huwa tajjeb. Beppe Fenekadame qal li l-membri tal-Kabinett jieħdu 500 euro żieda fil-ġimgħa hija xi ħaġa tajba li kien hemm ħażin qal id-deputat nazzjonalista huwa l-mod ta' kif din ġiet ikkomunikata. Filwaqt li ddefenda d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jagħti lill membri tal-Kabinett tiegħu dawn iż-żidiet huwa qal li din id-deċiżjoni ħabtet fi żmien ħażin. Il-kwistjoni kollha dwar jekk għandux membru parlamentari, ministru jieħu l-paga ta' membru parlamentari hija ħaġa tajba u li rridu nagħmlu huwa nispjegaw in-nies li hija ħaġa tajba. Fl-istess programm Beppe Fenekadame qal li track record tal-Partit Nazzjonalista huwa track record tajjeb. Assolutament, jien naħseb li huwa track record riċenti tal-gvern immexxi l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 3 snin huwa indubjament tajjeb. Meta tkellem dwar l-ekonomija u ftaħar li taħt gvern nazzjonalista din hija waħda tajba. Naħseb li minkejja kollox l-ekonomija tal-pajjiż sejra l-qudiem. Mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni ta' Stingat li l-Partit Nazzjonalista ser jibqa' fil-gvern għall-20 sena li ġejjin, Beppe Fenekadame qal li l-Partit Nazzjonalista ser jerġa' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiena m'għandi ebda dubju illi din l-elezzjoni ġenerali ġejja tista' u probabbilment titrebaħ mill-Partit Nazzjonalista.